Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Id-deputat nazzjonalista Bernice Bonello ħarġet tiftaħar tajt li l-Partit Nazzjonalista kien jagħti siġġu liż-żgħażagħ fil-Kunsilli Lokali mingħajr lanqas biss ikunu jistgħu jivvotaw. Hija qalet dan f'dibattitu li kellha fuq il-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali fejn bdiet ħambaq tajt li l-Partit Laburista fil-Gvern ma tax opportunitajiet liż-żgħażagħ. Mistoqsija mill-ġurnalist Salvo Balzan, Bernice Bonello ħaditna lura fi żmien fejn bdiet tiftaħar bl-Ambaxxatur taż-żgħażagħ, inizjattiva maħruġa minn Gvern Nazzjonalista li rat li l-żgħażagħ jattendu laqgħat tal-Kunsilli Lokali mingħajr lanqas biss ikunu jistgħu jesprimu ruhom dwar id-deċiżjonijiet li jittieħdu. Iż-żgħażagħ li tittihom l-opportunità li jkunu parti mill-Kunsill Lokali vera ma kienx ikollhom vot ma kienu jkunu bil-qiegħda fuq is-siġġu. F'waqta kienet it-tweġiba tal-membru parlamentari Laburista Cressida Gallia li bil-fatti iwriet kif Gvern Laburista ta' iktar opportunitajiet liż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ illum il-ġurnata tajnihom l-opportunità li jsiru sindki li jkunu parteċipi b'mod dirett fil-Kunsilli Lokali u kif ukoll bil-vot tagħhom kemm fejn tidħol l-elezzjoni ġenerali u anke fejn tidħol l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Ma waqaftek xina Bernice. Hemm ukoll il-Youth Advisory Forum fejn żgħażagħ jistgħu jkunu parteċipi f'ċertu ovvjament diskussjonijiet kif flimkien mal-kabinet fuq diversi temi. Fl-istess programm ħadet semmu wkoll id-deputat nazzjonalista Yves Borg Bonello li komplit bl-istess retorika nazzjonalista li tajt li żgħażagħ qed jitilqu minn Malta. Retorika li spiċċat inġibet fix-xejn mill-fact checker ta' Times of Malta li wera kif iż-żgħażagħ ta' bejn 15 u 29 sena aktar qed jirritornaw lura milli ħallu pajjiżna. Quddiem din l-ispin u l-gidba li tipprova timmonta l-oppożizzjoni, pronta kienet ir-risposta tad-deputat Laburista Alex Muscat. U di gimmick imma. Kollox kif jekk Jien naħseb għadilkom l-argument kompletament, u jiġifieri għadilkom l-argument kompletament. Iktar żgħażagħ qed jiġu lura Malta minħabba l-opportunitajiet li qed joffri pajjiżna milli qed joħorġu. Quddiem l-intervent tad-deputat Laburista li kompla iwaqqa l-argumenti tad-deputati ta' Bernard Grek, Yves Borg Bonello ippruvat tagħmel minn kollox biex tipprova tiġbor ġieħa. Tinkwetax nibla l-klimien. Iżda wara li d-deputati Laburisti ġabu fix-xejn l-argumenti tal-partit ta' Bernard Grek, Yves Borg Bonello qalet li preferi li jkollha dibattitu mal-Ministru għall-Edukazzjoni u ż-żgħażagħ. Kieku xaqt nidbatti mal-Ministru taż-żgħażagħ naf li Bernice għadha kellha opportunità tagħmel hekk imma minflok għandna Alex Muscat. Skużi, istedinit nagħmelhom jien. U jien nitkellem ma' ħafna nies.